żgħir s'issa 10 snin. Il-kontroll totali huwa fidejh. Għandu karizma. Wiret minn missieru. Naħseb jafju ħafna ħjar minni. Għadni kif sifirtom u ikun hemm tavlun mbagħad il-bottijiet. U tix il-biljetti titfa' l-bottijiet biex terbaħ pubu. 10 euros tuħu tant lobiet insomma. U mal-ewwel tries meta spiċċaw daw il-biljetti daw ma rnexxilhomx. Da taħsibhom sempliċi tliet bottijiet hemm ma jaqgħux mill-ewwel. Ħares lejja speċi qalli I'm sorry that ġara. Għalli, we wasted your money. Sekonda għaddiet. Not to worry. Another 10 euro, Dad. And we'll have another go. Ġamma, l-ewel, jabbat il-situazzjoni, uħodha fidejh, u jara kif jgħamil biex insomma jużufruwixxi minna. Li interessani hemmhekk huwa ir-respons emotiv tiegħek kienax kif għalek I'm sorry Dad, naħseb inti ħassejt Madonna kemm hu ħelu empatiku dat tifel li ħlaqt. Imma bil-magħluba x'inti ikollok tendenza illi you protect the weaknesses in children. U allura speċi taf kif m'għandekx għalfej. Bil-maqlub meta tara li kollok mill-uliet jew uliet li huma aktar fuq tagħhom, dak tipprova trażżan. Mela fin-natura tal-bniedem illi meta tara li jkun hemm il-debolezzi, il-weaknesses, eccetera, inti minnu fih ikollok il-protective instinct tiegħek ta' missier għax tħoss iktar milli taħseb li għan totalment naturali u istintiva. U meta tara li speċi wisq fuq tagħhom jew marbin jew ħaġa oħra, mingħajr ma trid aħna nużaw il-kelma tiddixxiplina. Naħseb tipprova b'xi mod tistreamlinja. Meta taqbad is-suġġett ta' tfal tantu fejn xi minn daqqiet anke l-emozzjonijiet jirbħu fuq il-loġika, fuq l-intelligenza, fuq il-raġuni għax il-parti tagħna illi forsi li ma tispjegaħiex. Ġifieri jiena kont vera sorpriż. Qabel ma kelli t-tfal tiegħi kont nisma' ħafna nies jgħidu dawn l-affarijiet li s-soltu tara fuq dawn l-stickers tal-Facebook biex ta' l-tfal huma kollox biex dawn il-platitudnijiet li jiena kont ngħid il-alla eżaġerazzjoni kemm għandhom xejn fajjithom dan nies Madonna biex ma jagħmlux podcast daqsa. Imbagħad meta ġrat li meta kelli t-tifla u kif taqbad isa bioloġikament tinbidel inti timmorfja, issir annimal kompletament differenti. Il-proċess huwa ftit iktar bil-mod. Mela tlaqna?